Fl-aħħar jimseħew 4 inċidenti ta' vjolenza li kaxkxu lil Maltin. B'ħafna jsaqsu jekk is-soċjetà Maltija mhijiex qed tinbidel għall-arm. Oħrajn isostnu li x-xeni li rajna f'pajjiżna mdorrin aktar narawhom fil-films milli fir-realtà. Il-kriminologu Xavier Formosa jgħid li dawn il-każijiet ta' vjolenza huma sintomu ta' problemi fir-relazzjonijiet. Il-każijiet ta' vjolenza estrema bħalma rajna dil-ġimgħa huma rari ħafna. Fil-fatt, speċjalment meta jkunu każijiet fejn hemm intimità. Allura m'hemm l-ebda trend, meta ma tistax toħodlu, ma tistax bassar kemm sa jiġru x'qed jiġri. Fir-realtà huma iktar indikatur ta' strain soċjali. It-tlieta li għadda Merjem Buġejja stabet fadira dem fejn għall-ewwel kien maħsub li kellha mewt naturali. Iżda issa hemm allegazzjonijiet li seta' kien hemm qtil. L-għada stess l-erba' fir-Rabat ċans Kutajjar ta' 47 sena u membru tal-Korp tal-Pulizija spara fuq il-mara tiegħu Mary u wara dawwar l-arma lejh u spara fuq innifsu. Jum wara missier ta' daqqa ta' sikkina u darab ħafif lill-ibnu ta' 16 sena u fl-istess jum aggressjoni b'12 daqqa ta' sikkina allegatament minn Noel Kallejja fuq l-infermiera Jacqueline De Pasquale fħal Qormi. Fil-maġġoranza tagħhom il-vittmi kienu nisa. Huwa l-ebda indikatur ta' trend, però dejjem inti jekk anke tħares lej il-figuri tan-nies li jkun hemm il-ħabs. Ġeneralment 98% u 90% jkunu rġiel. Fuq violenza jkunu iktar irġieli, ġifieri dan huwa trend hemmhekk fejn tista' tara trend, però mhux it-trend ta' li tista' tgħid fix-xahar li ġej ħajkonna żieda fin-numru ta' każijiet ta' vjolenza domestika. Il-problema jgħid il-kriminologu huwa li hemm linja fina bejn l-imħabba u l-mebeda. Linja li jekk tinqabeż bniedem ma jibqax jikkonċentra u jsir perikolus. Il-link bej l-imħabba u l-mibeda hija vera fina. Ġifieri minn totalment inti tiegħi totalment ma rridekx tkun taħat. Allura nipprova nneħħilek ħajtek li hija vera stat fejn tkun wasalt fit-tarf tar-relazzjoni.